Warażmien ta' studju u sagrifiċċju kull student universitarju ikun qed jistenna dak il-mument fejn jilbes it-toga u jmur għaċ-ċeremonja tal-gradwazzjoni. Wan jużar waħda miċ-ċeremoniji tal-gradwazzjoni ta' din is-sena li għalihom kien hemm preżenti wkoll il-Prim Ministru Joseph Muscat. Kif qal student rappreżentant fid-diskors tiegħu dan hu żmien fejn jagħlqu kapitlu u jiftħu wieħed ġdid. Għalhekk ma stajniex ma nsaqsuhom x'kif qed iħossuhom f'din il-ġurnata importanti f'ħajthom. Tos soddisfazzjon kbira x'wara tliet snin ta' ħafna xogħol ovvjament, ħafna sforz u ħafna entużjażmu u tbatija kultant ukoll imma fl-aħħar jirna xilek tasal dik il-ġurnata fejn tirrealizza li hekk xfil graduajt. Ovvjament huwa soddisfazzjoni li wara tliet snin ta' ħidma tieħu dak li jkun ħaqek wara kollox u dak li tkun ħdimt għalih u soddisfazzjon kemm għalija u kemm għall-familja tiegħi. Spikka l-fatt il-maġġoranza tal-istudenti diġà għandhom impjieg fejn jistgħu javvanzaw fil-karriera tagħhom. Staqsejna lill-gradwati x'inhu l-pjanijiet tagħhom għall-futur issa li spiċċaw il-kors. At the moment I'm an apprentice in the dance company, the National Dance Company, it's Fin Malta Dance Ensemble. So for now I have 1 year of apprenticeship and I'm working with them. Iva jenna ħdem għal-rasi, u dawk huma l-pjanijiet, basikament meta tkun taħdem għal-rasi, jekk trid taħseb ħafna u tippjana ħafna. Jiġifieri l-pjanijiet huma li jkolli l-kumpanija tiegħi? Iva, bdejt xogħol u naħseb qed nikkonsidra nagħmel masters imma għadni ma nafx. Iva, wara li rċevejt ir-riżultat qbad naħdem minnu fih u għalkemm issa bdejt naħdem, però nippjana li fil-futur nkompli l-istudji tiegħi bħala masters. Madankollu tider ukoll imħabba kbira l-istudenti għandhom għall-istudju fejn ħafna tkellmu dwar kemm isabiħa l-ħajja fuq il-kampus u li ma jdejqux jerġgħu lura.